Angelik Karwana jgħid ukoll li qed jattakkah ix-xitan. Il-ħamis 17 ta' Awwissu 2006. Knisja ta' Marija Reġina il-Marsa. Waqt it-talba tar-Rużarju, Angelik Karwana jinstabat fl-art b'saħħa. Wara jgħid li kien ix-xitan illi ħatfu minn onqu u għadbu mal-art. Angelik jgħid ukoll li qed ikellmu l-Anġlu Kustodju. Fil-Knisja tal-Marsa, Angelik qal li l-Anġlu taħ kuruna f'idu. Skont Angelik, fuq l-olja ta' Borċ in-Nadur ikun l-istess Anġlu li jħabbarlu d-dera tal-Madonna u mbagħad iwasslu saħdeha. Fuq l-olja ta' Borċ in-Nadur, Angelik jgħid li l-Anġlu ġieli jiġi qarblu.